Twelid fi Strasburgu, Franza, fil-15 ta' Settembru 1858. Il-Papa François Edouard Visconti de Foucault kien assistent spettur fid-Dipartiment tal-Foresti. Il-Mama, Elizabeth, Kattolika ta' fidi kbira, għalmitni nħobb lill-Alla. Kienet toħodni l-Knisja u d-dar għamlet li art tal-ċkejken. Fil-passiġġati konna naqtaw il-fjuri biex inqedwhom quddiem il-kurċifissi. Għada f'moħħi it-talba li għalmitni nitlob kull filgħodu u kull filgħaxija. Alla tiegħi, birek lill-Papa, lill-Mama, lin-Nannu, lin-Nanna, lin-Nanna Foucault u l-oħti żgħira. Din Marie Ernest twildet 3 snin warajja. Tfuliti daqet l-imrar minn kmieni. Il-Papa qabditu depressjoni qawwija u meta kelli 5 snin mara l-kura Pariġi għand toħtu, it-sija Ines Moitessier, mart bankier, sinjuruni. Miet sena wara, fis-sajf tal-1864. 6 xhur qablu mietet b'korriment il-mama li kienet ila minnu. Kella 34 sena. Bdiet tieħu ħsiebna n-Nanna Foucault, imma din mietet b'attakk tal-qalb fl-istess sena li mietu l-ġenituri tiegħi. Dan l-imrar kollu ġelni nsaqsi dwar Alla u l-ħnina tiegħu. Għalaqni wkoll fija nnifsi u wassalni biex kultant inkun vjolenti. Wara l-mewt tan-Nanna Foucault ħadna fidejh meta diġà kellu 68 sena in-Nannu de Morlaix, missier il-Mama, kurunell irtirat. Kien iħobbni tassew, hawn min jgħid li kien ifissidni, u għamel kull ma seta biex jimlinna l-vojt li ħallew l-imwiet tal-ġenituri. Kont nammiraha l-intelligenza kbira tiegħu, u bħalu sirt akkanit għal-familti u pajjiżi, għall-istudju, għaskiet u għan-natura. F'dan iż-żmien sirt naf li l-kuġinti Marie Moitessier, 8 snin ikbar minni. Il-mama tagħha kienet oħt il-Papa, dik li kien marqanda meta qabditu d-depressjoni. Iltqajna l-ewwel darba fis-sajf tal-1868, meta għaddejt ix-xarejn tal-vaganzi għandhom f'Château Moitessier f'Louis. Inġbit leha mill-ewwel. Wara l-vaganzi komplejna l-kuntatt tagħna b'littri. Kienet fajla ta' fidi kbira. Imħabbit għalejja qatt ma ntfiet u ma' żmien bdiet tieħu ħsibi daqs li kieku bina. Meta kelli 11-il sena, faqqat il-gwerra bejn Franza u l-Prussja. U man-nanniet konna refuġġjati l-ewwel f'Rennes fi Franza, imbagħad f'Berna l-Iżvizzera. Wara t-telfa li ġarbet, Franza kellha ċċedi Strasburgu lill-Imperu Ġermaniż. Nannuwi, ta' patriott u eks uffiċjal tal-armata li kien, ma setax jaċċetta jkun sudditu tal-Ġermaniżi u flok Strasburgu ħadna noqogħdu Nancy li baqgħet Franċiża. F'Nancy fl-1872 ta' 14-il sena irċevejt f'jum wieħed l-ewwel tqarbina u l-griżma tal-isqof. Dakinhar kuġinti Marie ġiet minn Pariġi biex tifraħ miegħi u rregalat li l-ktieb tal-isqof Jacques Benin Bossuet Élévation sur le mystère. Kien jum ta' kuntentizza kbira. Meta kont student fil-liċew ta' Nancy kont naqra blama u dak li rrid. Naturalment dan il-qari kollu għeni fl-istudju, imma wkoll dajjif li l-fidi sakemm tlifta kompletament ta' 16-il sena. Kittieba bħal Voltaire, Rousseau u Montesquieu wasluni niddubita minn dak li kont trabbejt nemmen fih, kif ukoll minn kull twemmin ieħor. Ma kont niġħad xejn u fl-istess ħin ma nemmen f'xejn. F'dak iż-żmien li tlift il-fidi, tlift ukoll il-kuġinti Marie għax iżżewġet lil Olivier de Bondy. Ftit jew wisq għajur għaliha, iddeċidejt li ma nattendix għaż-żwieġ tagħha. B'Marie
Jew aħjar Madame de Bondy issa moħħa f'żewġa u fil-familja li beħsiba trabbi. Fimt li kelli qudiemi ħajja ta' solitudni. Fl-1874, fl-istess sena li żżewġet Marie, għaddejt b'marki tajbin ħafna mill-bakkalawrijat u dan ippermettili nkompli l-istudju. Iddeċidejt nidħol fl-armata kif bħala wilt l-aristokrazija kont mistenni nagħmel. Kollu ferħan in-nannu batni border f'St. Genevieve, skola Versailles immexxija mill-Ġiżwiti, ħalli nitħejja l-eżami ta' dħul fl-Akkademja Militari ta' St. Cyr. Imma d-disciplina severa u li kell fqir f'St. Genevieve qabżu ili. U donni bi protesta u bil-moħbi tan-nannu biex ma weġġalux is-sentimenti nsara tiegħu tajt kull prattika reliġjuża. U ta' 17 sirt kollni egoizmu u vanità. Kollni disprezz għal reliġjon u bħerqa għal ħażen. Bħal tlifta għaqli. U minħabba mġibti minn St. Genevieve kellhom ikeċċuni qabel ma ntemm il-kors. Imma din it-tkeċċija ma żammitnix milli f'Ottubru ta' wara nidħol f'St. Cyr għal kors ta' uffiċjal. Ta' 18 kont fost l-iżgħar studenti li daħlu. U dħalt minkejja li t-tobba sabuni joħxon iż-żejjed għall-armata. Id-disciplina f'St. Cyr kienet mill-eħrex u t-taħriġ fiżiku jifilġek. L-ewwel sena spiċċajta b'wiċċ il-ġid. Mingħajr wisq studju għaddejt b'marki tajbin. Imma t-tieni waħda kienet storja oħra. Matula mit in-nannu u f'kolb wieħed ħassejt nitlift il-ħajja feliċi ta' tfulija u xjeħt b'20 sena. U mtaqqal minn solitudni kbira u midwejaq tal-ħajja fil-barracks bdejt nitgħażżem, nitraskura l-istudju u nagħmel ta' rasi. Kelli niġi ddixxiplinat. Bla dubju f'St. Cyr kont f'infern. Imma fit-tmiem dik is-sena, l-aħħar waħda tal-kors, irnexxieli niggradwa sottotenent. U grazzi għal riżultati tajbin tal-ewwel sena, stajt nidħol fil-kavallerija, ikkunsidrata fost l-elit tal-armata. U mbagħad sena taħriġ fl-iskola tal-kavallerija f'Sommier. Ftit xhur wara mewt nannuwi, għalaqt 20 sena u stajt nieħu f'idejja il-wirt li messni mill-ġenituri u n-nannu de Morlaix. Bejn flus u proprjetà iwrid kważi 400,000 frank. F'tebqatajn sirt sinjurun u fimt li stajt nixxala b'kull mod li joġobni bla ma ħadd jindaħalli. U f'Sommier mill-ewwel tajta għax-xalar. Xejn biex impatti għall-orarju rigorus li kellna. Għax konna nqumu fil-5 ta' filgħodu u ngħaddu sigħat twal fuq iż-żiemel. Jien kont għażilt il-kavallerija għax minn għalija li hawn ibatu mill-inqas, imma kont qarraqt. U biex jagħtini palata fix-xalar, kelli lill-Antoine de Vallambrosa. Jew kif konna nsibuh Vallon, aristokratiku bħali u xalatur gwab. Fil-barracks konna naqsmu l-istess kamra li kont żejjent portieri rikki u b'librerija ta' kodbarari. Nhar ta' ħadd kont inġib mill-aqwa stabbilimenti tal-belt igel u mbejjed mill-Lifjan. U dawn kont naqsamhom ma' Vallon jew xi proxmu ieħor. L-istess kont nagħmel kull meta xi ħadd minna, jiġifieri jien jew Vallon, kastik, u dan kien spiss, ma setax joħroġ mill-barracks. Il-belt kont immur elegantissimu skont l-aqwa moda, u kull imkien inħallas bil-franki tad-deb mingħajr ma neċċetta bqija. Fil-għaxija kont spiss ngħaddi s-sigħat fl-aqwa ristoranti niċċena u npejjeb sigarri minn Kuba. Kont ukoll nifrekwenta l-prostituti tal-post, sakemm imbagħad bdejt inġibhom minn Pariġi. Donnu ma kienx hemm limitu għal ħajja laxka tiegħi. L-ikel bla rażan u las ħaxnuni tali li sħabi qalawili li pork il-majjal. Bimġiba tali
ma stajtx nispiċċa l-kors bl-unuri. U ġejt is-87 minn 87. Wara t-taħriġ f'Samir, bdejt il-karriera militari tiegħi kif ukoll l-aktar perjodu xellerat ta' ħajti. Iktar kemm il-ħajja militari kienet toħnoqni, iktar sirt xellerat. Kont stazzjonat Pont à Mousson, qrib Nancy, fejn kelli appartament li fih kont norganizza ikliet li kienu jintemmu fit-baħrijiet sesswali u orġi. Kont nibdel in-nisa bla doċċ, u meta xi waħda minnhom kienet tiddarras hekk kif nitlaqa, kont ngħidilha kif nista' nintrabat ma' waħda meta narakom il-koll ħelwin u attraenti. It-tija Ines bdiet tinkwieta fuq tberbiq flusi u eventwalment ħadet il-passi legali meħtieġa biex iżżommni mill-inħarbat il-fortuna li writt. Il-libertinaġġ ma ġablix il-ferħ li kont nistenna, imma vojt ta' swit il-qalb trement, speċjalment fil-għaxija x'in kont insibni waħdi f'kamarti. Kienet dieqa li waslitni nistmell ix-xarar u d-baħrit li jien stess kont norganizza. Ħajti daħlet f'dalma tal-biża' u bdejt inħossni iktar bima mill-bniedem. F'dak iż-żmien trakkajt ma' Marie Cardinal, magħrufa bħala Mimi, attriċi li kienet taħdem f'Pariġi. Kienet ġentili, intelligenti u attraenti. L-abta li kienet marti, il-Viskontessa de Foucault. Meta l-kurunell ta' fuq jara fil-logħba, ordnali biex ma ntellaħħix miegħi l-Alġerija fejn kont intbagħat mar-riġment. Meta sfidajtu huwa tani nażel bejn Mimi u l-armata. U jien li nobgħod min jindaħalli, għażilt lil Mimi u spiċċajt sospiż bla salarju sakemm nobdi. U ma' Mimi mort ngħix f'lukanda lussuża f'Evian, qrib il-fruntiera Żvizza. Kelli 22 sena. Imma lanqas Mimi m'għamliet li ħajti. U meta xarejn u nofs wara sirt naf li r-riġment tiegħi ser jintbagħat it-Tunezija biex irrażżen rewixta, bdejt nitħajjar mill-ġdid għal ħajja militari. Imma din id-darba biex ngħixha kif suppost. Erġajt sibt quddiem il-għażla bejn Mimi u l-armata. Imma din id-darba rebħet l-armata li ħaditni lura bħala uffiċjal. Sa fl-aħħar, sibt skop nobli għal xi ngħix u ħassejt li għamilt ħaġa mill-iktar tajba. Flok it-Tunezija mar-reġiment li kelli, intbagħat ma' ieħor l-Alġerija sabiex inxejnu r-ribelljoni mmexxija mix-xejk Bouamama. F'din l-ispedizzjoni kont ċempju ta' responsabilità. Naqsam mas-soldati li jibes kollu tal-ħajja militari u tal-battalja. Dejjem magħhom u wieħed minnhom. Tajt ukoll prova li kont mexxej ta' ħila. Ta' taħti jħobbuni u jammirawni. U ħadd gost immexxi. F'dan iż-żmien li għaddejt l-Alġerija esperjenzajt bidla li ma nistax infisser. Tlift kull interess fix-xalar u l-libertinaġġ. Hekk kif intemm il-ġlied, l-armata tilfet il-faxxinu tagħha. Araft li ma jenix maqtuħa għal-ħajja fil-barracks u tħajjart għall-esplorazzjoni biex nitgħallem dwar id-dinja u fl-istess ħin nuża ħini tajjeb. Sirt naf li sieħbi Valom li kien għadu jissellef sewa minn għandi kien ser jagħmel vjaġġ fil-Lvant u tħajjart immur miegħu. Meta l-armata ma tatnix lif għal-vjaġġ, irriżenjajt, imma flok mort ma' Valom fuq tħeġġiġa ta' Oscar McCarthy, Irlandiż ta' 65 sena, ex-esploratur u kuratur tal-Librerija Nazzjonali ta' Alġir, iddeċidejt immur nesplora il-Marokk li ma kien għadu magħruf xejn. Imma kien hemm min top serju. Beżanin mill-kolonjaliżmu Ewropew, il-Marokkini ma kinux jippermettu l-Ewropej jidħlu f'pajjiżhom. Min jidħol jirriskja jinqatel. Dan il-misteru tal-Marokk u r-riski tal-vjaġġ flok qataw li qalbi.
ġennewni għal din l-avventura. Niesi pruvaw b'qawwa jħassruli. Imma wara 15-il xahar ta' tħejja, kont fi triqti lejn il-Marokk. Billi l-Lud setgħu jżuru dan il-pajjiż bla xkiel, żbarkajt f'Tanġir bħala Josef Aleman, rabbi ludi mill-Moldavja imkeċċi mir-Russi u fi żjara lill-komunità ludija tal-Marokk. Bħala gwida miegħi kelli lil Mardokaj Abi Serur, ludi ta' veru mwielet il-Marokk u vjaġġatur ta' esperjenza. Inżilna sa Tissint u tlajna il-muntanji Atlas. Fil-Marokk kellna ndumu 5 xhur, imma għamilna 11-il xahar. Tħalt lura l-Alġerija minn Lalla Marnija. Kont niexef ewda, eżawrit, maħmuġ, ħafi u bla flus, imma wkoll sodisfatt, anzi ħassejtni eroj. Fuqi kelli noti mimlijin informazzjoni dwar il-Marokk li fix-xhur ta' wara sarrafthom fi ktieb li rebbaħni midalja tad-deb mis-Soċjetà Ġeografika Franċiża u ġieħ mis-Sorbonne. Fi frar tal-1886, lura f'Pariġi krejt qrib kuġinti Marie de Bondy. F'dan il-punt ta' ħajti, wara riflessjoni fit-tul, għaraft fija bżonn ġewwieni għas-safa u ddeċidejt li ma niżżewweġ. Alla ħabbibni mal-kastità. L-avventura fil-Marokk bidlet li ħajti. Jekk il-kultura Franċiża kienet beditni mid-divin, dik Marokkina resqitni leħ. Fl-immensità u żbuħija tad-deżert, sibt li l-nifsi bħal f'post sagru kontinwament tifakkarni fid-divin u nesperjenza l-kobor tiegħu. Laqtitni wkoll b'mod profond il-fidi sempliċi tal-Misilmin devoti li jgħixu fid-deżert. Kontinwament jgħixu fil-preżenza ta' Alla. Tallimt li hemm ħaġa ikbar u iktar profonda minn dak li toffri d-dinja. Alla bħal reġa' feċ f'ħajti u billi l-Kristjaneżmu ma kienx jappella għalija, bdejt nikkonsidra nsir Musulman. Imma ma sirx. Wara l-avventura fil-Marokk, erġajt bdejt nifrekwenta l-niesi, l-aktar li t-tija Ines u l-kuġinti Marie. Huma laqgħuni biħlewa kbira bħalma ntlaqa li ben il-ħali. Kienet grazzja kbira, għax permezz tagħhom u taħbiebhom Alla li kien messni fil-Marokk wassalni nneħħi l-preġudizzji kontra r-reliġjon Kattolika u ġibidni leħ. Kien żmien li fih kont nirraġuna jekk kuġinti Marie virtuża u intelligenti u mhux biss hija konvinta mill-fidi tagħha, mela jista' jkun li twemmin Kattoliku jagħmel sens. Fl-aħħar ftaħt qalbi magħha. Hi kienet tismani u tispjegali b'ġentilezza kbira u bla ma tisfurzani biex nemmen. Waslitni nirrispetta l-fidi Kattolika u nistudja b'entużjażmu. Fost il-kotba li qrajt kien hemm dak li kienet tatni fl-ewwel tqarbina. Bdejt ukoll inħoss forza ġewwinija tibdilni, tagħmilni nħobb il-virtù, nobgħod il-ħażen u nfittex it-tjubija. Kienet forza li daħlitni fil-knejjes, l-uniċi postijiet fejn kont insib il-mistrieħ. U hemm ngħaddi quddiem l-Ewkaristija nitlob: Alla, jekk teżisti, għarrafni l-eżistenza tiegħek. Fuq parir ta' Marie, iddeċidejt inkellem lill-Abbé Henri Ouvelin biex jallimni dwar il-fidi. Mort infittxu qabel l-ewwel quddiesa fil-Knisja ta' Sant'Augustin ta' Pariġi, 4 passi minn fejn kont noqgħod. Kien it-30 ta' Ottubru 1886. Sibtu fil-konfessinarju, imma flok qatt jallimni, insista miegħi biex ninżel arkubtejja u nqer. U wara li qararni, batni mill-ewwel nitqarben. Tqarbint. U dak il-ħin fimt li Alla jeżisti u allura għandi ngħix għalih biss.
Bekk, f'mument skoprejt kemm il-fidi kif ukoll il-vokazzjoni li ninata lil Alla. U biex inkun kolni ta' Alla, mal-konverżjoni rrid nidħol reliġjuż. Imma Abbe Hovlen, li għażiltu bħala direttur spiritwali tiegħi, tani l-parir nistenna. Kellu raġun. Huwa ħajjarni nagħmel pellegrinaġġ ta' 4 xhur fl-Art Imqazza, fejn nerġajt sibt ruħi wara l-esperjenza tad-deżert fuq art sagra oħra, l-art li Alla nnifsu qaddes bil-preżenza tiegħu. Fuq kollox intlaqat minn Nażaret xkejkna u sempliċi, fejn Alla l-kbir li kont taraft fid-deżert tal-Afrika ta' fuq u fil-mument tal-konverżjoni għex umli u xkejken fil-persuna ta' Ġesu, ħaddim fqir tal-id. F'dan il-post u għafdina bil-ħajja tiegħu umli, fqira u moħbija u għallimna kif bija nitqazzu. U fimt li kont imsejjaħ biex bħalu ngħix fl-aħħar post, fqir u makkes bix-xogħol. Għax il-qaddej ma jistax ikun aqwa mill-imgħallem, u meta tħobb persuna tfittex timità. Iktar kemm tħobba, iktar timità. U b'dan il-għan f'moħħi lura fi Franza, fuq parir ta' Abbe Hovlen, f'Jannar tal-1890 inaqat ma' trappisti tal-monasteru tal-Madonna tas-Silġ f'Ardèche biex fil-faqar, fl-umiltà u fix-xogħol manwali tagħhom niemita lil Ġesu f'Nażaret. Tawni l-isem ta' Marija Alberik. Ftit xhur wara li dħalt, fuq talba tiegħi intbatt inkompli n-novizzjat fil-monasteru ta' Notre Dame du Sacré-Cœur, li konna għadna kif taħna f'Akbes fis-Sirja, sabiex fil-ħajja ifqar u iktar qiebsa ta' hemm niemita aktar mill-qrib lill-maħbub. F'Akbes is-superjuri talbuni nistudja għas-saċerdozzju. Ma kontx entużjażmat bl-idea, għax sa mill-konverżjoni qisni den li nkun qassis u predikatur. Bdejt nibża wkoll li s-saċerdozzju jaqlani mill-aħħar post li kont infittex. Imma Abbe Hovlen tani il-parir biex nobdi, u bdejt għax l-ubbidjenza hija l-kejl tal-imħabba. Ma' żmien bdejt naraf li kont imsejjaħ għal ħajja aktar jibsa minn ta' trappista. Bdejt nixxenna għal ċaħda u umiljazzjoni ikbar. U f'qalbi nibtu x-xewqa u l-ispirazzjoni li nwaqqaf ordni reliġjuż ġdid, bil-membri tiegħu jaħadnu l-ħajja mill-ifqar u mistura li Ġesu għex f'Nażaret. Ordni bla distinzjoni bejn il-membri. Ordni moti għax-xogħol u għat-talb. Kontinwament iqassam il-karità bla ma jaċċetta donazzjonijiet u jiċċelebra l-liturġija bil-lingwa tal-post biex tinftiem mill-fqar. Fil-fatt, f'Akbes ktibt l-ewwel regola għal dan l-ordni l-ġdid li semmejtu l-aħwaġ kejkna ta' Ġesu. Abbe Hovlen ma qabel xejn ma dak li kont qiegħed nitwebbel bih u saħaq miegħi biex nibqa' trappista. U bdejt, imma ma stajtx nrażżan dak li Alla kien qiegħed jaħmi f'moħħi u f'qalbi u sibt ruħi f'taqtija bejn l-ubbidjenza lejn Alla u dik lejn il-bnedmin. U ntlaqt nistrieħ f'Alla, nitolbu, Missier, fidejk nintelaq jien. Għamel minni dak li jogħġbok. Niżik ħajr għal dak kollu li tagħmel bija. Din it-taqtija ħadet ftit iktar minn 3 snin. U ntemmet meta waqt li kont Ruma nistudja għas-saċerdozzju, is-Superjur Ġenerali aċċetta t-talba tiegħi li nħalli l-ordni. Kelli 38 sena u kontilni trappista 7 snin u nofs. Abbe Hovlen ipprojbi li ngħix ir-regola li ktibt. Kien jara impossibbli li tingħex u lanqas ridni nikteb oħra. U iddiriġini biex ngħix qrib komunità reliġjuża biex minna nsostni ruħi spiritwalment u hemm ngħix ta' eremit fl-umiltà li rrid. U biex nagħmel dan irħejtilha lejn Nażaret. Ħabbat il-bieb tal-kunvent tal-Klarissi ta' Nażaret u tlabt lil badessa
Madre Marie Ange de Saint Michel, iżżommni bħala għaddej. Bħala ħlas tlab ta' kisra ħobs, saqa fuq rasi u l-użu tal-kappella għat-talb. Hija qablet u offrit il-post mibni għal-ġennien. Imma jien tlabta ngħix fi kmajra fqira tal-injam li kien hemm fil-ġnien. Aċċettat, u fiha qiduli saqqu tat-tiben, mejda u banketta. Bekk mal-klarissi foqra bdejt ngħix ħajja ta' penitenza. Naqdihom bħala ħaddiem fqir u minsi kif kien Ġesu f'Nażaret. Kont kuntent ħafna. Imma s-sorijiet malajr għarfu li għax-xogħol manwali ma kont ninqala xejn, speċjalment meta raw kif sewwejtilhom iċ-ċint tal-injam. Għalhekk bdew jitolbuni nagħmel biss dak li jarfu li għalih kont ninqala bħal impinġilhom is-santi u naqdi fil-kappella. Dan ipprovdili iktar ħin għat-talb. Waqt li kont mal-klarissi, għażilt li ninsejjaħ Fra Charles ta' Ġesu, kif ukoll il-motto tiegħi, Jesus Caritas. F'żewġ okkażjonijiet intbagħat Ġerusalemm biex naqdi lill-klarissi ta' hemm. Il-badessa issuġġeriet li nsir saċerdot u nwaqqaf l-ordni reliġjuż li kelli f'moħħi. Is-suġġeriment tagħha bħal qabad. Dwar is-saċerdozju tiegħi kellimt lill-Patriarka ta' Ġerusalemm. Bil-kemm tani widen, u għalhekk iddeċidejt immur Nordna, Franza. Żbarkajt f'Marsilja f'Awwissu tal-1900. U minn hemm mort Pariġi nkellem lill-Abe Uvlen li kont ilni xhur ma nirċievi minn għandu. Imbagħad tlaqt lejn Ruma biex nikseb l-approvazzjoni pontifiċja għall-ordni tiegħi. Fit-triqti għaddejt fil-monasteru tal-Madonna tas-Silġ fejn kont għext xi xhur bħala trappista. L-Abbati, Don Marte, aċċetta li jħejjini għas-saċerdozju. Lura minn Ruma, imma mingħajr l-approvazzjoni, f'Ardèche għamilt kważi sena ta' tħejja għas-saċerdozju u ġejt ordnat fil-Katedral ta' Viviers fid-9 ta' Ġunju tal-1901. Kelli 42 sena. Ippjanajt li mmur inservi fil-Marokk li kien għadu magħluq għall-Ewropej u bla ebda saċerdot. Emmint li Ġesu kien jażel li jmur hemm ukoll. Nażaret baqa' jiġbidni, imma sirt konxu li Nażaret huwa kull post fejn bħal Ġesu nista' nservi fil-faqar tal-aħħar post u fis-silenzju. U l-Marokk kien wieħed minn dawn il-postijiet. Ridt immur qalb il-Misilmin u l-lut ta' hemm u ngħix bħala huwhom. Għax jien konvint li l-bnedmin kollha, il-koll flimkien, insara, Misilmin, Lut, Idolatri, niffurmaw fraternità universali. Għax fl-inkarnazzjoni li ben ta' Alla qaqqat miegħu il-bnedmin kollha u bekk għamilna ħutu u waħwa ta' xulxin. U lil ħut il-Misilmin u l-Lut irrid inqaddishom mhux bil-pritki, ma bħalma Marija qaddset lil Ġwanni f'dar Eliżabetta billi nieħu lil Ġesu fosthom u fis-silenzju naqdihom fl-imħabba. U 3 xhur wara l-ordinazzjoni, bittir li eventwalment nidħol fil-Marokk, tlaqt lejn l-Alġerija. Kelli f'moħħi li mmur inservi fl-oażi mill-isbaħ ta' Beni Abbes, qrib il-frontiera tal-Marokk. L-Isqof Charles Guérin, il-prefett apostoliku tas-Saħħara, aċċetta u għamilni kappillan tas-soldati Franċiżi stazzjonati hemm. F'Beni Abbes, soldati ta' rieda tajba bnew li eremitaġġ bi briks tat-tafal fuq art li xtrajt bi flus mogħtija minn kuġinti Mari. Xtrajta kbira biżżejjed li kapaċi żżomm komunità. Dan l-eremitaġġ semmejtu il-Fraternità tal-Qalb Imqazza. U fi spirtu ta' bejn l-aħwa, kont inżommu miftuħ għan-nies tal-post u kull vjaġġatur li għaddi minn hemm. Kienu jżuruni soldati, vjaġġaturi, il-sira, tal-laba, morda u anki xi kurjużi. Jibdew mill-4:30 ta' filgħodu sa 8:30 ta' filgħaxija.
Dan il-qadi kien itellifni mis-sigħat merfuqajn għat-talb. Mill-ħin tiegħi quddiem l-Ewkaristija. U ġieli kont ittentat li nwaqfu, imma ma stajtx. Li tirrinunzja li taqdi lil xi ħadd tifisser tirrinunzja li taqdi lil Ġesu. F'Beni Abbes iltqajt ma' François Henri Laperin, l-kmandant ġenerali fuq l-oażijiet. Konna studenti flimkien f'Saint-Cyr u Sommier. Kien imwebbel iġib is-Saħħara taħt il-ħakma Franċiża. U ta' idealist li kien, rid jagħmel dan billi jiffraternizza man-nies tal-post. Kontra ta' qablu li ma ddejqu xejn jużaw l-armi u xerdu dmija. U nifhem li huwa għaraf li bil-fraternità li kont qiegħed inħeġġeġ Beni Abbes, jien stajt nagħtih palata sewwa fil-proġett tiegħu. U meta ħejja karovana ta' paċifikazzjoni qalb it-tribujiet Tuareg fl-inħawi tal-muntanji Ahaggar fin-nofsinhar tal-Alġerija, ħajjarni ninaqat miegħu. Jien, b'moħħi fil-Marokk, għajla kont interessat, imma fl-aħħar ċedejt u naqat miegħu. Il-vjaġġ fost it-Tuareg dam sena. Laperin ma ħallix wisq żmien jgħaddi biex jerġa' jħajjarni għal Ahaggar. Din id-darba ridi nibqa' ngħix hemm fi spiritu ta' fraternità mat Tuareg. Bħal donnu rrid iħabbibhom ma' Franza permezz tiegħi. Moħħi kien għadu fuq il-Marokk, imma meta l-isqof Guerin it-telegrafali li aħjar naċċetta l-istedina ta' Laperin, il-qajta. Ħallejt li l-nifsi, ninġar mill-ispirtu. Wara kollox il-Marokk kien għadu pajjiż magħluq. Laperin ma rridx jimponini fuq it-Tuareg. Ridhom jaċċettawni fosthom bil-qalb. Għalhekk huwa arranġa laqgħa mal-kapijiet Tuareg ta' tribu ta' Kel Ahaggar fin Użell. F'din il-laqgħa ltqajt ma' Musa Ag Amastan, gwerir qalbini ta' xi ħaġa qrib l-40. Musulman twajjeb, moħħu miftuħ u ambizzjuż. Il-Franċiżi kienu jqisuh bħala l-Amenokal jew il-mexxej ta' tribujiet tal-Ker Ahaggar u rrikonoxxew uffiċjalment bħala tali ftit wara. Musa ddeċida li jaċċettani. Kien jaqbillu. U għażilt ngħix hawn f'Taman Rasset, il-bogħod minn kull imkien. Musa ħadni taħt il-protezzjoni tiegħu u għażil il-post eżatt fejn kelli nibni dari. U għatefajneħ fuq wita żgħira foli ta' madwar 1500 metru u mdawra mill-muntanji. Madwari għandi xi 20 familja jgħixu fid-dwejriet tal-qasab, imferxin lawn u lin, kif ukoll xi bjar u għeliqi tal-qamħ. F'Taman Rasset, bħal f'Beni Abbes, ngħix ħajja bħal ta' trappisti, imma iktar jibsa. Qiegħed ukoll infittex l-aħħar post, billi ngħix bħal nies foqra ta' hawn. Naqsam kull ma għandi magħhom u naqdihom daqs li kieku huhom, anki fl-aktar servizzi baxxi. Irrid li f'imħabbti lehom jarfu li l-insara jħobbuhom u fuq kollox li jħobbhom Ġesu. Irridhom jindunaw li jekk jien il-qaddej tal-maħbub inħobbhom daqshekk, kemm aktar iħobbhom dak li lilu naqdi. Priorità fl-appostolat tiegħi mat-Tuareg hija li nifhimhom u nagħmilhom mifhuma minn oħrajn. Għal dan il-għan bdejt indomm dizzjonarju mit-Tuareg għal Franċiż u ieħor bil-kontra. Xogħol li ħad li sigħat twal kuljum għal diversi snin. Għall-ewwel ħsibt li t-Tamahag, il-lingwa ta' Tuareg, hija lingwa sempliċissima. Imma skoprejt li hija sinjura u komplikata sewwa. Fit-tmiem Novembru tal-1906 żort Maison Carré biex niltaqa' ma' Monsinjur Guérin f'mid-dar ċentrali tal-Patrijiet il-Bojot. Billi f'dak iż-żmien il-Gvern Franċiż kien qiegħed ikeċċi r-reliġjużi minn Franza, staqsejt lil Monsinjur dwar il-possibilità li xi wħud minnhom jiġu jgħinuni, imma huwa wrieni
li dan ma kienx possibbli fis-sitwazzjoni politika ta' dak iż-żmien. Imma f'Maison Carré ma rċivejtx biss aħbarijiet koroħ. Monsignor Guérin tani l-permess ngħix ir-regola tal-aħwaġ kejkna. U postulant tal-Patrijiet il-Bojot, Jean-Marie Goya, ta' 23 sena, tħeġġeġ jiġi jgħix miegħi f'Taman Rasset. Aċċettajtu u tajtu l-isem ta' Frer Michel. Imma għamel miegħi biss 3 xhur. Il-ħajja li ngħixin kienet jibsa wisq għalih u effettwatlu ħażin saħħtu. Sa minn qabel wasalna Taman Rasset kellu jħallini. Lura Taman Rasset, it-Tuareg laqgħuni bil-qalb. Kien jidher li l-ispirtu ta' fraternità kien qiegħed jaqbad. Sfortunatament, waħdi, la stajt niċċelebra l-qudiesa u lanqas ikolli l-Ewkaristija għall-adorazzjoni. U mingħajr Ġesu sagramentat, kont inħossni waħdi. Is-solitudni kienet tafas fuqi aktar meta ma' nuqqas tal-preżenza tal-maħbub kont tal żmien twil ma nirċevix posta. Għax il-posta nistennija fuq ix-xwiek. Imma s-solitudni ma żammitnix milli nkompli niġbor l-informazzjoni dwar il-lingwa u l-kultura ta' Tuareg. Bil-għajnuna ta' Dassin, poetessa targija magħrufa, bdejt niġbor il-poeżiji tagħhom. Fl-1906 u l-1907, l-ħaggar għadda minn nixfa qalila u n-nies bdew ibatu l-ġuħ. Bdejt inqasmilhom li kelli u biex nitma' it-tfal ġieli bqajt b'xejn jien. Dan wassal biex fil-bidu tal-1908 imrat serjament. Ħsibtni ser immut. Ktibt li l-Laperin jibgħat li ħalib, imbit u ikel biex nerġa' nieħu saħħti. Imma qabel ma dan wasal, indaħal Mussa li konna sirna ħbieb sewwa. Ordna biex il-ħalib frisk tal-mos jinġib kollu għalija anki minn postijiet imbeda. Ma li kelli tlabtu Laperin bat li jitra jinfurmani li Piju 10 tani l-permess niċċelebra l-quddiesa waħdi. Din l-aħbar, il-kura ta' Mussa u tal-poetessa Dassin enuni nikseb lura saħħti. U Alla kompla jallimni biex fl-iljieli mudlama ta' ħajti nafdaħ u nintelaq fidejh. Kif kitbet Santa Teresa, tħalli xejn ħawdek, Alla biżżejjed. Ġieli nħossni fallut. Ktibt regola biex tinex f'komunità. Ma qiegħed ngħixha waħdi. U għadni ma konvertejt lil ħadd, ħlif lil mama ħakem, xieħa, għamja u fqira. Qiegħed naraf li biex nagħtu l-frott jeħtieġ li mmutu. Bħal qamħa. Jekk bħal din ma naqax fl-art u mmut, nibqa' waħdi. Jeħtieġ immut, jiġifieri ninsa li l-nifsi. Nofri li l-nifsi lill-maħbub. Inqaddes li l-nifsi. U nħobb bla qies. Ma hemmx mod ieħor kif immut. F'Diċembru tal-1908, fuq insistenza ta' oħti, mort Franza għal 3 xhur. Iltqajt ma' niesi u ma' Abbe Vle li miet ftit xhur wara. Kif kont hemm ksibt minant Monsignor Bonnet, l-isqof ta' Vivier, l-approvazzjoni tar-regola għall-Unjoni tal-aħwa rġiel u nisa tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Għaqda ġdida tal-lajċi li jaqdu l-Knisja kif qdewa Aquila u Priscilla il-ħbieb ta' San Pawl. Minħabba din l-Unjoni żort Franza darbtejn oħra, fl-1911 u fl-1913. U ltqajt ma' ċertu Louis Massignon, studjuż tal-Iżlam u bħali konvertit mill-ateizmu. U għax kien imħajjar sewwa, stedintu jiġi jgħix miegħi hawn bħala wieħed mill-aħwaġ kejkna. Sa issa għadu ma ġiex.
Iltqajt ukoll ma' B. Antoine Crozier li rnexxielu jiġbor l-ewwel 26 membru tal-Unjoni. Sa fl-aħħar iż-żerriegħa bdiet tagħti l-frott. F'Mejju tal-1910, wara vjaġġ ta' paċifikazzjoni ieħor miegħu, Laperin sellifli xi soldati biex jibnuli eremitaġġ għas-sajf f'Assekrem, post mill-isbaħ, ideali biex fih tadur għall-ħallieq. Huwa iżolat fil-qalba tal-Aħaggar, foli ta' madwar 2700 metru. Is-sena ta' wara mort ngħaddi 7 xhur hemm nitlob u nistudja. Mal-1912, is-Sahara Alġerina saret perikoluża ħafna. Mit-Tripolitania bdew deħlin is-Senussi, fratellanza ta' Misilmin Ħorox, u mill-Marokk gruppi oħra bħalhom. It-tnejn huma edewa tal-Franċiżi, tal-Insara u ta' min jikkolabora magħhom. Sfortunatament, il-vjolenza ollit rasa wkoll fl-Ewropa. Il-gwerra l-kbira diġà ilha sena u nofs għaddejja. Hekk kif smajt li faqqet, tħajjart immur fuq il-front, ngħin lis-soldati ta' pajjiżi kontra dawk il-barbari ta' Ġermaniżi. Imma fl-aħħar iddeċidejt li posti huwa hawn f'Taman Rassett, inżomm in-nies tal-post kalmi u favur pajjiżi. Minħabba l-gwerra, pajjiżi kellu jsejjaħ il-parti l-kbira tal-armati tiegħu fl-Alġerija lejn il-front Ewropew. Għalhekk ma tantx baqa' min jiddefendina mis-Senussi u l-briganti l-oħra. Dan wassalni biex fl-aħħar żewġ tisjuf hawn f'Taman Rassett ippjanajt u bnejt forti tal-briks għal-kien tan-nies tal-post f'każ ta' attakk u fornejta bi bjar, bikel u barm. F'Marzu li għadda, is-Senussi ħadu taħt idejhom lil Ġanet u bdew resqin l-hawn, ixewxu l-popolazzjoni kontra Franza. Il-ġirien qegħdin iħeġġuni mmur ngħix fil-Fortizza Motilenski li l-militar Franċiż kien bena ftit snin ilu ftit kilometri minn hawn. Imma posti huwa hawn għall-Pniesi, fil-forti tiegħi. Minix nibża. Alla, qatt ma jwarrab lil min jafda fih. Wara kollox, jien dejjem ngħix daqs li kieku semmut martri l-lejla.